B'entużjażmu u enerġija li ma bħala l-fundatriċi ta' Missjoni Gambja Anna Caruana nediet il-kampanja b'risq il-poplu tal-Gambja. Din ħeġġet li l-poplu Malti kollu jipparteċipa f'attività li biha se jinġabru d-donazzjonijiet biex jiġu mejjuna n-nies ta' dan il-poplu Afrikan. Illum għandna attività maratona ta' 4 ijiem, iddeċidejt li jiena niġbru il-ħwejjeġ li għandkom żejda fid-djar tagħkom sabiex nibatuhom ġewwa l-Gambja il dan il-poplu li llum jinsab kważi żdadikom mingħajr ħwejjeġ u mingħajr kutra jew xi gaman biex ikomplu l-ħajja tagħhom. Anna Caruana spjegat kif il-Missjoni Gambja ilha tlibbes u teduka l-poplu tal-Gambja għal aktar minn 5 snin. Fl-intervista tagħha ma' One News spjegat l-imħabba fit-ton tagħha lejn dawk li taħdem magħhom kif ukoll is-sodisfazzjon li tieħu f'xogħla. Però jien għandi skola tiegħi ġo fil-Laċi sejjaħ Farato ta' 50 studenti li hija kindergarten li huma sponsorjati kollha mill-poplu Malti. Intant is-Sindku tal-Mosta Romilda Zarb kienet preżenti wkoll għal dan l-avveniment. Din spjegat kif il-Kunsill Lokali tal-Mosta ħareġ il-permess ta' dan l-avveniment mingħajr ħlas u appellat li l-aktar kunsilli lokali jagħmlu l-istess għall-organizzazzjonijiet ta' karità. Aħna nħeġġu aktar għaqdiet li jixtiequ jagħmlu ovvjament azzjoni ta' karità kif qed tagħmel propju għandna biex jersqu viċin tagħna, ikellmuna u naraw kif aħna nistgħu naħdmu flimkien biex ikollna din it-tip ta' attività organizzata dejjem b'risq għajnuna lejn il-proxmu.